Il-Partit Laburista qal li s-sentenza li ngħatat it-tlieta fil-każ ta' Triq Zekka reġgħet turiet id-differenza bejn il-partiti. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-kelliema tal-Partit Laburista qalu, għal kontrarju tal-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru Joseph Muscat reġa' ta' prova ta' kemm jemmen fir-rule of law u l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Id-deputati Glenn Bedingfield u Roberta Biela fakru kif wara rapport tal-Awditur Ġenerali li wara kif l-affarijiet setgħu saru aħjar min-naħa ta' dak li kien id-Dipartiment tal-Artijiet, il-Prim Ministru aġixxa u fetaħ kawża l-qorti fl-interess tal-poplu Malti. Is-Sur Bedingfield qal li l-Gvern ma poġġiex ir-rapport tal-Awditur fuq l-iskaffa kif kien isir fi żmien l-Amministrazzjoni Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista jekk taqtalu d-diskors minnu ma jibqalu xejn u din hija differenza ewlenija li hemm bejn iż-żewġ partiti llum. Anke rajna f'dan il-każ ta' Triq Zekka fejn il-qorti ddeċidiet fuq azzjoni li ħall-Prim Ministru mhux azzjoni li ħall-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista interessat biss fil-kampanji politiċi li jitfattejn u interessat fl-ispin. Il-Partit Laburista, l-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Gvern tiegħu mhux biss jitkellmu imma jaġixxu u ħadna azzjoni f'dan il-każ il-Prim Ministru innifsu ħa azzjoni u għal darb'oħra ingħata raġunu. L-Avukata Biela spjega li s-sentenza turi kif din il-kawża se tinfetħet minn kull deputat parlamentari, inkluż l-eks kap tal-Oppożizzjoni u l-kelliema tal-PN dwar is-suġġett. Staqsa għaliex minkejja d-diskors kollu tal-esponenti nazzjonalista ħadd qatt ma ħadan il-pass. Jiena rajt x'qal il-Partit Nazzjonalista f'Jannar tal-2016 meta l-Prim Ministru eżerċita dritt tiegħu li jiftaħ din il-kawża u dakinhar Simon Busuttil, dakinhar kap tal-Partit Nazzjonalista kien qal li din hija kawża li saret li kienet diżinjata biex tintilef. Sajna dak il-kumment inqisu fil-kuntest ta' Simon Busuttil illi bir-rispett lejh ngħid li huwa politiku li huwa diżinjat biex jitlef, żgur ma kienx kawża li kienet diżinjata biex tintilef għaliex is-sentenza tal-qorti uriet mod ieħor. L-Avukata Biela fakkar kif Jason Azzopardi kellu sensiela ta' rapporti dwar deċiżjonijiet li ħawu u li qatt ma ttieħdu azzjoni dwarhom fosthom il-ftehim skandaluż tal-Fekruna u tal-Lavinbraw li nħadmu b'mod li l-interess taċ-ċittadini qatt ma kien imħares.